Hola. Hola. Esmani, dik il-banana għad hemmek, mil-ġimma l-oħra. Dik il-banana di. Il-banana. Ejjieni, ejjieni. U wek jiveri ninsemmu l-banana. Televoting question, jinnum abbinata mal-plantain. Tid għaxalek l-arinġenil. Tid xit pineapple. Għannix. Jow xibetti. Jow xibajtar ta' xew. Għannix. Jow xibala. Isma. Isma, min sa' jgħala televoting question? Isma għadi, eh? Disma għadi. Sema wasew. Faqqa nil. Għajdu rubuqi. Mela, li ma frotta tissajjar biex jisir la loco. La loco. La loco. U tixbaħ li l-plantain. Il-banana, il-mango, jew il-papaja. Femni. Tid banana ni. Nil, hemm tnejn. Isma, fil-kas ibatu SMS fuq 506-1506. Tajib kula SMS jiswa 58 centi. U għalko ħafna premijiet. Tista ta' għagġi laċi rrid nibda. Infatti, għagġi laċi rrid. Għagġan di l-butter cream sa' tinħal. Il-butter cream. Mela l-ewel jgħidu li biex nejdej. Isma, sa' sajru mala, jgħja. Għandek 10 seconds nil. 9. Fil-osso. Għaddew. Inti? Jien għandi għaddew. Ok, ciao. Isma, ħanibda jien bis-serjetà. Ħanibda jien mela. Jien għandi ħafna affarijiet preparati. Ok, ħanamlu kejk għal-Easter, għal-ġimgħa d-dieħla, ċikkulata, bajt affarijiet. U għandi wkoll għamilt il-buttercream. Mela hawnhekk għandi l-buttercream. 400 gramma butir fin. U tfajt 700 gramma icing sugar. Issa li għamilt ukoll tfajt nara vanilla essence, vanilla extract. Hawnhekk għandi buttercream, hawnhekk għandi 200 gramma. Ħanżid dawn il-200 gramma hawnhekk u nħawwad kollox flimkien. Ok? Mela għandna 700 gramma icing sugar, kuċċarina jew tnejn vanilla extract, kellna 400 gramma butir fin u għadna kif tfajna dawk il-200 gramma cream cheese. Vera tiġi tajba dil frosting. Nagħmilha spiss fuq il-programm, hija ħafifa, morbida, silky. Għalhekk kemmi silky. Taf xi tfisser silky nil? Ejja. Xi tfisser? Bħal meta tkun bħal dik il-libsa tal-qmisa tas-sajf. Tas-satin. Tas-satin. U titkemmex ħafna. U biex ngħidlek. Mela ħanejdilek ħanejlek din is-sejla. Nista' nkompli mbagħad tgħidli. Le ibqgħu, ibqgħu, mela ara nil. Anħidek sa nagħmlu. Jien hawnhekk għandi riċetta ta' smanġ intilhom iktar tard. Għamilt klet circles u klet lanet. Issa jien ħanibda nimla, mela hawnhekk għandi il-butter cream. Alright. Għalhekk hemm is-smooth. Tal-cream cheese. Smooth u silky, hi. Ħanej rakkontaħilek l-istorja, Manuel. Ħejdilna storja nil. Ekku, mela di darba. Insomma, kont qed nipro għaddejt il-mis, insomma, u kien hemm dawk tal-linin li kemm xi malajr kun qed għaddejha bl-istim. Kellha ħafna dil-istorja nik. Illi nxandax taqsam mas-silk. Imma ftakar fija nissa ngħidilek. Tajjaġġ miegħi. Qed ksirtu tal-Manuel issa. Kompli. Insomma, qed niftakar fit-tikmix. U ma tafx inti tinżel biex titbaxxa biex tagħmel il-lazzo ċirjer titkemmixlek il-mis. Jista' jkollok serbun slipon. Mela, mela, mela. Insomma, u jiena rajta tkemm xi tu qed biex naġġel qed ħanaqbad l-istimer x'bitta hekk. U mittela waħda. Fuq hekk. Fuq. Tik taħar. Imma jien qed mhux ħammis. Imma dilek nifsek. Imma kalkulajt ħażin u dawk jiswedda. Aw mhux qed nitħaqmi għax taf kif naf. Għax bagħmel tajjin ukoll. Kelli hemm waħda minn dawk il-ħadida tal-mudija bit-tankek kollox. U kienet tistimja l-ħwejjeġ. U tikmixek ma il-bista jeġ qed tikmix għatwieqa ħana għamilna għalhekk. U taf kif rat. Vamba. Biex jismu. Jien qed li m'għawweġ biex dak kien għarni. Isma. Can I continue? Thanks. Okay. Mela, hawnhekk għandna iċ-ċokolat and hazelnut spread. Silki dik ukoll ma. Infimni, din tfajta naqra ġo l-microwave ħalli tiġi naqri iktar silki naqra smooth għax ġo l-bot tkun naqri iktar jibsa. Issa jien meta nagħmel dawn it-tip ta' cake ser ukoll kif jiet hawnhekk ma' ġenbi. X'inhu naked cake jew? Le mhux se nagħmlu naked, ħanamlu ħane prova namlu il-lum ombre. Jibda roza. Dawk is-saffi tal-kulur. U jispiċċa iktar bajdan. Għandna wieħed darba. Le ombre qatt. Le? No. Xi ħaġa ġdida fuq it-television għalija l-lum. Issa, mela. Dak kien iċ-ċoklet inħejżuna se u li kont sa ngħid. Inħobb nagħmel layers differenti meta nagħmel cake, mhux kollox l-istess.
So date bill chocolate and hazelnut spread, on battle il buttercream, on battle chocolate and hazelnut spread. In hopli me da taqsmu issi layers differenti. Ecco. Ecco. Essa jiena unek għandi chocolate liqueur. Esek dal-cake ikuna tfal, ovvjament. Chocolate liqueur ma namlux. Ecco. Fejn jitlu tfal, alkohol ma nżidux. Għamme xina għamera, tella rinċ, per eżempju. Le, ma fejn jitolni l-alkohol nitfaw. Importanti. Jek għallu l-ek fit-tazza titfa. Issa tejdu kemm hawn buttercream, Manuel, hawn ħafna buttercream. Ħafna buttercream. Apparti li ħafifa, jien dan sa nagħmlu hekk l-ewwel nizza ntih layer buttercream fuq barra neutral. Bajda. Bajda. Ġol freezer, għax ovvjament dal-programm huwa. Iva, mbagħad nagħmel l-ombre wara. Tieħ il-kuluri, tajjeb. Importanti. Inti għandek ombre nil. Ej, wiva, ta'. Ma titfaħu li naqra ġol microwave. Ej, mela, Manuel. Et naraħi sollin in Tower of Pisa. Et jitċaqlaq naqra. Jitċaqlaq naqra. Għawnek għawx il-kafe, da tridu. Dak il-kafe ta' minu. Jem il-kafe. Jem ma tixrob liġ il-kafe. Ne, xinxrob lok il-kafe, ħasra. Ma għandek il-kafe, xta ta' għamil bil-kafe? Kek tal-kafe. Ah, ok. Kemm itih nofsija, Manuel? Nofsija. Mela. Morru Katanja, jew. Ah, nofsija, nofsija morru. Ta' sa' sqallija. Bil-katamaran, jew bil-helikopter. Aeroplan, no. Ah, all right. Għax kont se ngħidlek. Jiema ta' mod bil-katamaran xi satejn dom. Mela. Sija u tliet kwarti. Iva. Għaxu jifhem. Biex inkunu perfett eżatt. Eżatt. Biex ma nġellitkomx wieħed għal għadtilkom fin-nos. Ma ġellitniex mela ħnedin niġġieldu. Ħniġġieldu fuq minuta l-emmulaw. Ħniġġieldu għal Katanja. Naqra ħallek nofsija. Ejja mmorru darba f'daqqa. Iżma inti għad Katanja jew sqallija. Sqallija, nduru darba. Okej, għax Katanja ma tantx għall-post favorita tiegħi. Ortigia. Tabiħa. Oh, Noto. Ah? Kolla pajizi zbir. Tormina. Kolla. Mawx kolla. Buttercream. Sma, fil-verità, għanna vizzju morru għalija dik il-naħa. U n-naħa l-ohra n-naħa ta' fuq. Jien mort, s-sajf li għadda. Imma bej pozzallo u agriġento ma tantx hemm xtara. Mbagħad minn agriġento il-tkompli hemm xtara. L-axħar li mort, weħilt hemmhekk, imma insomma. X'jiġifieri weħilt? Kellu l-buttercream. Ilha għaliex ħallok titla mbagħad ma jħallokx tinżel jgħidu lek hekk ma nibx. Imma minħabba l-COVID. Ekku, ekku. Beżgħu minnu. Jekk ma jkollek il-vaksin ħallok tmur, tasal hemmhekk u jħallok hemmhekk. Ja ħasra. Vul dir x'ġaralek. Mela għalhekk konna weħedna darba minnhom. Eżatti. Rajtu għal xiex konna uħedna. Lek kien hemm xi erba' ġimgħat ma ġejtx law. Weħilt hemmek. Isma, jien ħanilek sa nagħmel bil-mod. Ħanniksi dan minn barra, ħanagħmel il-buttercream ġo bowl għalih biex ma nċabsux. Nitfgħu ġol l-freezer hawn min jitfa' stikek tal-plastik ġo fihom ukoll biex inżommu l-cake sot. Jien mhux sa nagħmel hekk. U ħanħalli f'idejkom guys, min imissu. Jien mela ħankomplina. Jiena fil-fatt ħanibda dak il-cake tal-kafe li diġà tkellimna fuq ftit tal-ħin ilu jien u Manuel. Hawnhekk fil-mixer il-ħadd is-sokkor għandi 250 gramma caster sugar u fil-fridge żammejt il-marġerina kiesħa. Hawnhekk għandi l-istess ammont ta' marġerina. U nibdew inħaltu il-marġerina flimkien ma' sokkor kif aħna mdorin nagħmlu meta kulet nagħmlu xi cake. Dejjem nużaw il-pala. Dejjem nużaw il-pala, qatt ma nużaw xi ganċ jew xi wisk. U dejjem nibdew inħabtu il-cake. Ma tiddu tixħelu l-plakka. U xielet ħaxa ġeb. Ġeba bi kbira. Marija xorta sabotaġġ jibqa. U x-sabotaġġ kont se ngħidlek sabu. Ngħidlek x'assib. Ibda s ha, waħda. Hej, bakul maridu. U għan nitfaħom l-ok. Mux fi skutella, waħda. Ibda b'waħda. Għarajt. Għax għatman tkom tofs u l-bajda dirett emġi, u l-għon nisfaqqaw xie oċra. Rajtu? Rajtu, vera għajt oċra. Rajtu l-oċra? Mela, jħana għan niftaħ l-ek iktar, jħan iċa. Rajtu l-oċra, jħem ħalli għaw. Ħalli għaw fedek l-oċra. Zom, ħan naqbdu l-oċra. Is-som da jfin daw xu? Naraw xe t-tu għamiju kru t-ġi, xu? Mela, għawnek għanna, 250 gramma marġerina tal-kejkijiet. Ejja, s-fujti għanna. Nimkien ma 250 gramma caster sugar, cukor fin. U nibdew nżidu għom erba bajdit. Wahda, nej. Għabwara, għunek bajta għarbiċa oċra.
Għawnek preparajt 100 ml kafe instant. Għalmetilkom ħajkonna kejk tal-kafe. Kejk tal-kafe u l-ġews. 250 gramma marġerina, 250 gramma sokkor, flimkien ma' erba bajdita lissa. Għawnek zittu kol daqxejn zaħira vanilla jim. Mizzun qoddimi għawnek għandi 200 gramma tqiq plain, flimkien ma' zewġ kuċċarini baking powder u nofs kuċċarina bikarbonat. Il-plantain. Il-laqtu daqxejn l-skutella. Mux b'suba jiknil. Skutella. Kont laqtu l-kejk meta kont żerni? Tlaqtu l-kejk. Ek. Qatt ma għamilt kejk hekk u toqgħod tilaq il-paletta wara. Fajt ta' tfal. Naħseb hija tam. Naħseb iva. Jo kont ixjon lest il-kejkijiet. Le kaj tagħmilli ommi tam. Imma mhux. Mhux ta' kuljum. Mhux hekk, qed ma kontx. Imma l-isbaħ parti tal-kejk li kienet tkun, li toqgħod tilaq l-iskutella. Proset, proset. Xieħlew. Xkull dawra teddur. Dawk il 250 gramma marġerina flimkien mal-custard sugar, l-istess ammont ta' zokkor, erba bajdiet. U pjuttost kejk sempliċi ħafna. Kif għedtilkom issa għandi 100 ml kafe, żitt ftit ta' essenza tal-vanilla u hawnhekk għandi itqiq miżun. Għandi nil 400 bajtu. Alright, hawnhekk għandi 200 gramma tqiq plain ma' żewġ kuċċarini baking powder u nofs kuċċarina bikarbonat. U għandi 75 gramma ġews. Issa ma tinkisru l-ġews lejn l-aħħar. Qed tgħid qalbek iddaħħal hija. Għax ma naħsibx li hemm għalfej fil-verità. Isma' saqla l-plakka ta'. Taf kif jgħu? Importanti. Eżempju nismagħhom jgħidu li tajjeb ġiet fil-plakka minn mal-ħajt, eżempju dik il-bozza. Kun qed taħli d-daw. Ma nafx. U inti franka ħad dawn miegħek għax kull fejn tgħaddien kulhom kien mitfi. X'tixel il-mix. Hawnhekk ta' mad-darb il-maqlub ġol-verità. Għandu nqa' problema li tad-dawl. Neħab taħalli ma' xawl. It-tqiq vera tħobb taħalli ma' xawl? Ma nħobbx għandi ħabta tlek jiena. Ma jfisix li tħobb. Il-kafe. U mbagħad dieħel 75 gramma ġews. Issa dawk ħansajrhom individwali tistgħu sajruhom bħala kejk. Mbagħad ikollkom il-frosting li aktar tard nagħtikom ir-riċetta lih. Pratikament hija taħlita ta' krema friska flimkien mal-mascarpone u l-icing sugar. Mascarpone. Jew tuża' ħin ukoll. Jew tużaw dan il-kejk, tagħmlu dan il-kejk forma ta' kejk kbir jew kellha nagħmilhom individwali jien ħanuża dawn il-forum individwali l-ġimgħa l-oħra għamilna dawk il-pasti tal-galettin tal-ċokolata skuri u l-lum ħanagħmel il-kejkiet individwali fihom. B'dan mod nkun nista' nservi porzjon mingħajr ma jkoll 2000 qatta unżej u tista' servi porzjon magħmul iktar pulit. Isbaħek. Filit f'dejk nil. Isbaħek, isbaħek. Naqbel maħim, naqbel miegħek perfettament. Siex, meta taqbel miegħi inti jien. Tħossok iktar sigur. Ekku. Ekku, mela. Mela mis-sigur ta' li tagħna ħbib tagħna. Bil-mini cakes li qed jagħmel jgħidilhom ma fin sidhom mini cakes ilhom litri. Jiena rrid naħseb x'ħana jiklu qabel din l-imbirka deserta. U għalhekk ħanibda bl-starter tew ħanagħmlu nibdew starter tista' jiklu main course, però jiena llum ħanuża bħala starter. Ħanagħmlu daqsxejn ta' risotto, ħanagħmlu bil-salzett Malti u bil-qara ħamra. Mela l-ewwel ma għamilt huwa qbadt is-salzett Malti u neħejtlu l-ġilda kollha. Hawnhekk għandi l-xejjex pjuttost bażiċi ta' risotto għandi t-tew ħanaqbad u ħanafġu. Dan mod nħallihom sħaħin farkin u tfaħħom dik il-borma u ħanibda bil-butil. Tajjeb għajn fuq il-butil bil-mod il-mod jibda jsir it-tew. Il-basal però ħanqattaw. Ħanqattaw iżgħar. Issa f'dal każ is-soltu inqallu fil-butir biss. Illum għandna vantaġġ ieħor f'dat tip ta' risotto. Ħanqallu wkoll fix-xaħam li ħeħroġ minnu s-salsiet. Iġġifieri ħangbar li ħangawdu t-toma tal-butir, ħangawdu wkoll mit-toma ta' dat salsiet. Issa ta' jkun hekk nissu naqilgħu biċċa biċċa b'dan mod. Ta' jew ġifieri jiena għalhekk ħanitfgħu fil-bidu
ħalli ħorġu x-xaħmijiet tiegħu u l-basla nkun qed inqallija wkoll fix-xaħmijiet tiegħu. Issa, idealment, tajib, tamlux kifet taraw nagħmel temperatura għolja imma tuħ temperatura baxxa. Tuħ temperatura baxxa, għalkomx għaġla billi jdum dik innaqar iktar. Mhux ħadaq għad-dinja. U toħorġu t-tomiet ħafna ħjar. Kum. Nfriġuħ ma kull imkien. U dawk għaddejjin. Mela. Miegħu. Għanużaw karfusa. Għattaħħa. Dal-mod. U l-istess. Għamorru. Kwadra l-istess mod. Għalli fi risotto ma jkollniex biċċiet kbar li jdej u kbar. Kull mem daqsxejn imdaqqas huwa issa it-tewm li ħanħallih ovvjament jidbil però dak ma jdejjaqni xejn. Niżel il-ħaxix. U ħanħawdu sew it-toqlija. Mela, tinnutaw, mela tkun qed tagħmlu toqlija bħal din, li mal-qiegħ tal-borma jibda jsir il-kulur, jibda jkun hemm il-kulur. Dawk huma l-affarijiet li fejn jinħarqu huma t-tomit. Tajjeb, issa, jekk inti ħatħallihom it-tihom ċans jinħarqu, it-tomit tiegħek iva f'dak il-każ ħajinħarqu ħajġu toma taħruq. Però jekk kif taraw dik id-daqsxej tal-għega, tajjeb mal-qiegħ tal-borma. U malli tmissa xi scraper bħal li tinqala, it-tomit erbaħtom mat-toqlija tiegħek. Ġi meta taraw li jkun hemm dik id-daqsxejn ta' kanella jibda jistiet hemmhekk, għawdu xi tip ta' scraper ħawduh ħalli dawk il-juices dawk it-tomit tirbħuhom mat-tisira tiegħek. Mela. Hawnhekk. Ross ħanus ross borju. Taf x'għan nagħti nagħtaq xejn. Melħ nilħaq bżar mhux ħa nagħti għaliex diġà. Hemm ħafna bżar fit-salzet. U issa ħanati ross. Issa, jekk forsi qed taħsbu li għamil żballa xi nsejt xi ingredient partikolari, mhuwiex il-każ. Jien għedtilkom fil-bidu li ħan nagħmel risotto tas-salzet Malti u tal-qara ħamra. Qara ħamra li ma tfajtix. Iva, ma tfajtix imma għal-raġuni valida. Il-għalix, il-qara ħamra, biex inħalli l-kulur sabiħ taħħa, jibħan itfaħħa iktar lejl aħħar. Barra minn hekk tinsewx ukoll li il-ħaxix mhux bħal meta jkollok biċċa laħam stok tal-laħam, stok tal-laħam biex toħroġ l-ottoma, trid ħalli 8 sigħat u ġieli meta nagħmlu stok aħna taċ anke ġieli ħallejn ħjumej għaddej. Sa jkoll nisraq lek ftit imar. Però fejn jidħol il-ħaxix m'għandik tal-fejn, ħaxix mill-ewwel tieħu t-toma. Mhux hekk Manuel? Thank you, ekku. Mela dan f'dak il-każ ħanqaxxara. Dal-mod, però mbagħad ħanżida lejl aħħar. Mela. Hemmhekk qabad qabel jaqbad jeħel, ħansidulu l-imbit abjad. U ħanqalbuh. Issa, dal-każ ħanuża stok tat-tiġiġ. Għandi r-rosemary wkoll, għar-rosemary. Rosemary jiflaħ għat-tisjir allura nistgħu nitfgħu wkoll fil-bidu. X'taħseb ħbib tiegħi? Inti eżempju jekk tagħmel risotto tal-qara ħamra. Titfgħu fil-bidu jew fl-aħħar qara ħamra. Tista' titfgħu ftit fil-bidu ma dik in-naqra tal-aħħar sabiħ anke tibqalek bil-biċċiet u anke l-kulur. Għafet ħares il-blikra. Għandi naqbel miegħek ġifieri. Dik dejjem. Alright, mela qalilkom sew ngħid li l-qara ħamra titfgħu biċċa l-ewwel u biċċa l-aħħar. Lej, jiena tfaħħa kollha fl-aħħar bil-verità. Mela qed nagħmlu xi kejk. Fejda, mela, stok tat-tiġiġ ħanuża. Qed intih stok sħun. Imbagħad xogħlu ħallu ħaddej. Però minn għandi għal għand Manuel. Jiena hawnhekk qed nipprepara r-riċetta li jmissa jkun qed nagħmel tazzi bit-tema tal-Easter għal ġimgħa d-dieħla. Hawnhekk jien għandi 280 ml
krema doppja, double cream. Issa jien whippjajt kważi kollox, l-aħħar ftit. Importanti ntellgħuha soft whip, mhux iebsa. Kważi lesta, mela ma din ħa nżid dawn ingredienti. Għandi żgħu xi magħrif cocoa powder. Mhux sa nżidilha zokkor għax sa nkunu qegħdin inżidu ingredienti oħrajn li diġà għandhom iz-zokkor magħhom. U għandi wkoll hawnhekk ftit orange zest. Ok. L-aħħar ingredient hawnhekk għandi iċ-ċikkulata skura. Ħa nżid 100 gramma ċikkulata skura imdewba. Issa mhijiex taħra. It's more like a room temperature. U malaj inżiduha u ntellgħu u tagħmlilna krema ta' ċikkulata. Infatti lesta diġà hemmi. Mela għandna l-orange zest, il-kokkodina, kellna ftit ċikkulata imdewba. U hawnhekk l-istejt il-krema ħantija tidwila bil-spatula, importanti. Iżda kif għatilkom il-krema importanti li ma tħawwadix iż-żejjed, ok? Issa jien naħseb għandi bżonn xi piping bag, nġib piping bag minn taħdi. Iva hemmhekk kienu, thank you. Jien ħa nitfa' l-piping bag, thank you Aaron. Għandi xi stan nozzle ħa nġiba minn hawn taħt ukoll hawnhekk kien. Kollox hawnhekk tara. Mela. Ħa nużaw din, le din. Mhux bħal mousse mamma, no? It's like a mousse, ifhimni li għandek il-ċikkulata tissettja kollox. Fejn hu l-imqas? Ħanġib. L-imqas. Ħanġib lek jien. Fejn mar l-imqas? Jew nuża s-sikkina. Għandek ukoll. Sikkina hawnhekk. M'għandix ċans nistenna Aaron sfortunatament. Mexxi, mexxi, mexxi. Mela. Hawnhekk qiegħed tara taħti. Jien ma waħħalt bħat, sawiet, ara. Ma wara. Ħanurikom waħda, mbagħad inkompli. Il-kejk ġol freezer, nesti hawnhekk, kollox hekk. U tikkalkula l-ħin tajjeb, biex dawn l-affett dubu. Infatti il-buttercream arrent fajta ġol freezer. Għax hu wissa. Bdiet iċċedi, bdiet iċċedi. Tajjeb. U inti tuża l-istess panċ għal did-deżert tagħmel. Mela, inti tiftakar darba użajt il-milkshake lokali biex xarrabt xi dessert ta' miex tiramisu. Xi tip ta' tiramisu kien mill-għalija. Jiena hawnhekk għandi il-ħalib tal-ċikkulata tfajt naqra ċoklet likjo. U sempliċi hawnhekk se nagħmel hekk kara. Għandi savwardi. The sponge fingers. Issa jien illum qed nagħmel dak il-cake, Aaron. Ħadd tkun qed tibni saffi bil-krema. Trimmings. Trimmings li kelli. Għax jien kelli mhux ħażin trimmings, ħa nagħmel waħdek, kara. Marfa. Biċċi tal-cake u naħseb jew. Sikkina. Aw għax jien nagħmilhom meta nkun qed nuża ċikkulata niġib top abjad għax jien vera bravu wkoll. Ma dik għall-kontrastu. Mela dawn huma dawk il-bajt tal-Eastern ngħidilhom jien ikunu ġo pakket minn. Tajbin, tajbin. Iva naf li tajbin nil. Kemm kilt minnhom? Isma, dis-sena qegħdin ħdejk toqgħod tgħidu. Għara ħafna snin għodu l-bot minn xuxin. Issa nil, hawnhekk għandi naqra chocolate sponge, jista' tkun browni, tista' tkun nitri, tara. Dik daħlet hemmhekk, nabdu ftit iktar minn dal-juice. Dak ħalib, le? Ħalib ta' ċikkulata, imma tfajtlu gro. Naqadi, ħalli jara waħjar, man. Ah, thank you. Jow. Hekk tara. Mela, xiktar. Xarbu sew. Daw tip ta' deserti jinslu tajjeb, eh? Importanti li xarrabhom sew, ni. U titfa' naqra tomit differenti ġo fihom ukoll.
Okej, issa, nariktar sponge. Mux gur, mux ħaġa li tistatejt, ma nafx namela. Le, le, le. Salim. U meta tagħmel ftazza, m'għandekx problema li ħaġti s-set jew hekk jekk bad bla deserta. Dak kollu xara. Ħanagħmel li jmiss naqra iżgħar għax għamilt ta' naqra mimlija żejjed. U għandek minuta wkoll ġifieri. U ġast nispiċċaw. Hekk. Issa nżejjina sew. Tikja l-idej ara. Xi ħaġa bħal dik. Okej. Min se jsajjar? Int. Inkompli jiena, mela jiena. Għandna l-kejk tal-kafe fil-forn, nfakkarkom li għamilna dak il-kejk tal-kafe, zittu dak il-ġews li l-aħħar issejjed fil-forn, aktar tard inservu bħala deżert tal-platt bil-frosting tal-mascarpone u l-krema friska. Però ħammu issa għall-platt li l-platt pjuttost li rari nagħmel xi ħaġa dal-istil, ma tantx inħobb insejr orjentali jien. Illum qed ħanagħmel insalata żgħira ħafifa. Xejn ta' barra minnha u ħankun qed nuża soba noodles, dawk il-Japanese noodles, jkunu noodles daqsxejn skuri, ħanitfhom jagħlu la darba jiftaħ jagħli l-misħun. Dawk ħanallhom għal madwar 3-4 minuti, insaffuhom u mbagħad ħanagħmel taħlita biex nimmarinhom. U hawnhekk ħanservihom flimkien mal-gambli u flimkien mal-majjal illi ħanimmarinhom. Hawnhekk użajt salza lesta din hija mustarda, salza tal-mustarda blasel. Għat nimmarina kemm il-gambli kif ukoll il-majjal biha. Hawnhekk għandi il-pork fillet. Mela ħana minn naqru oħra salza x'għed nara li mhux biżejjed. Mela ftit salza kif għedtilkom tal-mustarda u l-għasel flimkien mal-gambli u ħanżid il-lajm. Mhux il-lumi imma qed nuża l-lajm. Lajm. Qed nuża meraq ta' erba' limes. Ta' żewġ limes, jiġifieri erba' nofsijiet. Użajt il-qoxra jisef ukoll x'imkien. U kwiet nil, tikxef kollox. Skużani. X'inqas sigrit tal-mestir irid nżommu ħalina mbagħad. Mal-intek, jew. Ej ma jien naf, taħsadni inti. Proprja nsib toħdem qaxra l-wieħed ħa naħliha. Le ma naħbux kollox ngħidulkom, mhux vera. Mela, b'żarru mel ħabib tiegħi. B'żarru mel ħabib tiegħi. Kemm du biex kien nagħmel fuq idejk hekk. Ewa għalhekk warrabtlek ma tgħidlekx iċ-ċans. Naqgħet jew manit. Ija, ija. Int għandek żejt taż-żebbuġa ħafif imma. Ija. Għandi jgħu ndibittihom jekk trid. Ne tgħu qed nagħmel jien. X'għad tagħmel bih? Tgħid mhux ħanagħmlu sal-lotion. Inżidulek hemm ma x'għad tagħmel. X'nara żgħiru. Fiq fuqhom, kemm inħawru bihom. Kemm mistoqsijiet. Ma tixx hawnhekk. X'ta' tagħmel tagħmel fuq il-bord. Biex jiżlu da xi. Issa nimmassaġġawhom nil, nimmassaġġaw kollox. Importanti li marinar, nħallu hi għoddaq xejn. Pofru gamblu. Qed nagħmilu massaġġ. Ija għalhekk pofru gamblu. Għax minn tant inġej tagħmilu massaġġ. Kellu rewmatiżmu fuq u miskin. Hemm ha. Tgħix kemm ġejjin bomba dawk. Ħannaħla ħidi, ej xi ħaġa li ħannaħsel ħidi. Ora qed jaħsel ħidu, importanti taslu jdejkom. Jekk hemm bżonn torkuhom sew u hemm metodu li suppost tibqaddur ma' swaba wieħed wieħed. Unduru jdejna. Provaj tasni kien ma kapaċi tifel baħdejta baħdejta. Mela, ħanduru issa biex namlu l-immarinar ta' noodles. Kif għattilkom il-noodles, ħanalluhom la darbi għal il-misħun. Pratikament, hemm ikun mandi il-ma u melħ u tfajtom. Ħajftħu jgħalu, il-noodles jieħdu madwar 4-5 minuti dejjem ħarsu lejn il-pakketta xafu jvarjaw mid-ditta li tixtru. Iva, skont il-ditta, skont il-ditta. Saffuhom u laħalħuhom. L-importanti li dawn la darba ssajruhom tlaħalħuhom daqsxejn taħt l-ilma dawn il-Japanese noodles, is-soba noodles għaliex huma pjuttost lamtużi u intom tkunu tidu tneħħu dak il-lom il-lamtu minn magħhom. Hawnhekk għandi l-spring onions. Ma ross sa meta ngħidlu ross tajjeb tagħmel itlaħalħu naqra. Ma jdejqniex kultant ma jinta. Skont li mross nik. Li għajnek għax ġili kun hemm ross li kun xi iktar nixef u xxarbu naqra, jisir lek aħjar iktar konsistenti u l-verità. Mhux għax. Taxxej rice vinegar. Orienti. U daqsxejn soja sauce. Tgħid nagħmlu ftit soja sauce fuq il-gambli u l-majjar. Tieni parir nil. Nax ħat għamil biħin. Ok, ta' xatu bittab. Idealment jiftaħ u l-ottab. Idealment l-ottab. Li importanti. Pal-meta t-iċellu switch tal-mixer.
Umbat taraw li jinżel, taraw? Ejju, ejju. Dak xinu, light jew? Light. Bozza da. Mhux dark. Le bozza. Mbagħad għandi daqsxejn sesame oil. Inti tħobb isser bieħda, jien nħobb nuża bħala seasoning. Le ħobna, jekk jiena jekk ħan sajjara xi orjentali ħobb nuża toqlija. Ija, importa. M'inti xarani jew? Allura x'nagħmel nieqaf jien? Ta' sokkor nil li rritaw. Nara sokkor, ma naħsibtek jaċċi kafetirja jew. Kafetirja, mela tlabtek xi kafetirja jew. Tfalek? Taf kemmu. Ana minn hekk. One teaspoon, please. Ek, nitfalek? Hit fitfa. Fuq chopping board, rrit? Fuq chopping board, għax t-tfal tagħmel. U l-ġunġlin. Dan ħankun qed nimmarina in-noodles bihom. Ħanżommhom pjuttost sempliċi. In-noodles huma marinat dik it-taħlita ta' likwidi, likwidi orientali. Għandna l-gambli u l-majjal immarinati hawnhekk. Tajnihom ftit ġunġlin, tajnihom ftit sokkor nisper li tafgħu fuq il-basal. U issa dan it-taħlita mbagħad la darba jkolli noodles molli qed nimmarinahom bihom. Mur kompli, darmani, mur kompli. Iva ta', ħana naqra xi risotto ħejtu fuq in-nar. U tfajtu fuq il-borma bil-misħun, hawnhekk kont qed inqatta dik il-qara ħamra x'mal mettilkom ħanitfgħu fl-aħħar. Tajjeb, qattajtu biċ-ċiżar għaliex da jsir malaj u irridu wkoll fil-verità nibqa' noħos li qed nikdem xi ħaġa mhux tiġi liquid ġiri nkun nixnieħu biex illi l-ħaxix jkun fih dik il-gidma. Mela ħanħaltu hemmhekk. Tajjeb wis. Fadalina oħra. U pratikament ir-risotto tista' tgħid sar. Mbagħad kemm nirranġaħ bil-bżar u l-milħ, issa l-aħħar ħaġa, flok ħantih krema, ħantih dil salsa rat-tadam u krema f'daqqa. U nerġa' nħawwad. Praticamente issa li ħanamel ħanniħih minn fuq in-nar jew kellha nitfilu għanejtek. U nista' nattieħu jsir bil-mod. Msajjer fil-verità. Nista' nisraqlek minuta jew tnejn biex nuri qabel nitfgħu ġol l-friġġ għax jinqal. Sabiħa xtur. X'taħseb? F'idejk u rejna. Mela guys, malaj qed nurikom il-ombra. Mela jien hawnhekk kelli l-ewwel coating ġol l-friġġ jew ġol l-freezer għax hawnhekk hawn is-ħana. Rixtu għamilt tliet kuluri minn roża għal iktar ċar u għamiltom fuq il-cake bil-witch b'kollox. Issa dan huwa l-ombre. Fudri issa mal-paletta ħan nibdew innatfu. Mela that's the first layer. Ħan kompli. U hawnhekk qegħdin taraw dak il-kulur li huwa ombre. Nil f'idejk rid norikom dik biss, that's all. Grazzi Manuel. Grazzi. Mela, ir-risotto b'għajtilkom nħejtuhom fuq in-nar, serattant qabad tagħġen u tfajtu hemmhekk jisħon għaliex li ħa nagħmel huwa nibda bil-insajjer is-salamun. Salamun li għamilt ħallejtu bil-qoxra. Neddaf ta' sew tajjeb, xellifta daqsxejn il-qoxra tas-salamun u ħa nsajjarha biha. Għal oħra għant waraq xej bżarru melħ ukoll. Issa jekk biex xi ħaġa li hija in general. Jekk intkom ħad ippreżentaw tajjeb tiġiġa minn din-naħa mela tibdew billi xxawtu tiġiġa minn din-naħa. Biċċa laħam, f'dal-każ salamuna. Jekk jiena ħanservi salamuna tajjeb il-ġilda l fuq, mela f'dak il-każ irrid nibda bil-insejjer is-salamuna minħa tal-ġilda. Tajjeb, aħna ngħidu niftakarna meta konna l-iskola presentation side first u raġuni dejjem tkun għaliex inti għandek l-ewwel nies anke t-tixwita toħod aħjar għax inti temperatura tkun għadha tajba u toħroġ kulur aħjar. U barra minn hekk anke ma tkunx qed tkun qed taqlidek f'taġen nadif awtomatikament ħadd ixi jisbaħ dik in-naħa. Mela dejjem inxawtu in-naħa li ħa nippreżentaw fuq l-ewwel. Mela, ftit żejtem,
Didn't say it down here. Xawat, ek. Mela, sekke maddeja. Tiħu rikid daċi t-iċvij ta' jina preparajdix, jina li xisalamuna mux ħan sajjara għal-kollo xermek għantija ġassi t-iċvij ta' minna ħaw minn uħra, unban komplu seru għu l-forn. Is-salamun u għahuta li hi l-verita tissa ma jkun xim sajjar. Tini għamil kun sajjar medium. Xi toħdux taħdu jissajru ħafna ħin, jina li x tajje kun tajje pek jibqalkom daċi Lejl medium fil-nofs. Importanti, ovvjament, li taraw li kolkom salamun, imma ta' kwalità tajba, mux xie salamun. Li mu jkunx da' sekkek. Issa, emmek, għanna da' xej misħu, għandi ftit spring onions għaw fideja, għanna għamel uwa. Għanot som emmek, unbat intellaħum għalli għon ftit butir, għansibu ta' ġenżajr. Mela, għandi u jħed għawnek. Nixalu fuqu daċxej buti. U darbandi l-misħunna għaddej n-nizzilu. Meta taqlu xaħġa dak it-tip, Suzzawni kemmenċin biex intella, meta taqlu xaħġa dak it-tip, importanti li toqodu għassamijaw u t-tellaw mill-ewel. Il-kulur dejjem ħarruġ ħafna nisbaħraw. Għabben n-nizzilni kien aħdar. Is waħd dardar meta tniżlu fil-misħun. Ħalleġ dardar. Iva, ta' għandi ħafna hawnhekk ara. Tajjeb dan tajjeb. Ta', grazzi, grazzi. Ħaseb ħaj qabadni u sajthom l-kollha. Ara amazing ni. Men ħanħallik hekk bin-nieqes hekk. Nżawna għall-qoxra. Li għalmek kon nuża għalġi naqra ikbar hemmhekk, imma t-taxnijiet il-kbar insert taħadhom li sieħbi għalma rajtu. Ħalli ħadd wieħed. Ma l-kolur fuq il-qoxra toġom niktar jena mill-li l-kolur ta' salamun normali. Mela mek għanna di xemmek, fuq il-forn, pratikament, springani s-santellaħum. U namlu għom, titmel hubżar. U dakin għata butir, toqli ħafifa. Mela, għawnek, Salamun, ħantellaw minnaw. Hawnhekk qed nara li ħareġ ħafna żejt, ħannaqqas ftit minn da żejt għandi dal il-mal xejn hawnhekk. Ħejtu però ħallejt dik il-legra tas-salamun. Ħallejt dik il-legra għaliex ħanagħmel sos ta' xi differenti minn kif imdorrin. Ħanuża l-mussarda blasel. Verità sieħbi, uża. Xi ħaġa simili issa ħdejli. Mela hemmhekk. Ħallejt mela dawk il-ġus is-sal tas-salamun. Nofshom tellgħu miegħi huma wiċċi. Komplament baqgħu fit-taġen, ħansiddilhom ftit mussarda. Blasel. Ħanħawwadha sew. It-tomit qed inkollha hemm diġà, jiġifieri kull marr jrid jonqos nieqgħu l-intija ftit krema. Unħawada. Pero minn għandi, għalant il-Manueli? Fidejk, fidejk. Kompli jena, x-Manuela għadu għat jiprepara daqxejn dawk il-dessert u għetlu fil-kas inkompli jena ħalli inkompli nispiċċa il-reċetti li għandi preparati għalikom. Fil-verità, jqos niftit passi x-namel għawnek għandi soba noodles, dawk huma noodles ġapuniżi, ta' iktar su lejhom taħsbuhom mishom xi lingwine, ma' mamulin iktar somor. Texture tagħhom hija pjuttost ċatta, mhux bħal meta taraw dawk in-noodles l-imdorjin fl-Asian restaurants. Mela, hawnhekk għandi taġen qed jisħon biex issa nibdew anke nsajru l-majjal u l-gambli. In-noodles daqt inkunu nistgħu nsafuhom u quddiemi għandi l-kejk tal-kafe. L-kejk tal-kafe irridu nitfgħu ħiksa. Ġimgħa l-oħra semmejtilkom dawn il- Ara kemm jiqalgħu bla problemi.
idealissimi għax jissajru fihom u tistgħu tkessħu fihom u tifriżaw fihom dawn it-tip ta' silicone molds. Anke saħħ ngħidha li iktar tard tarawhom ippreżentati anke fuq platt. Il-komplement inħallu f'idej nil darmanin biex jikolhom il-kejk tal-kafe. Jinqalgħu verament bla problemi ta' xejn. Anke saħħ ngħid fil-fridge. Tħolta magħhom għax kiesaħ lest. Jien konsejt li kemm issom naqra ngħid. Kemm tagħmel għall-ponta ta' żubajk ma' wieħed. U int minn għalik ħataqbad mijin ixjaħ minnek nil ta'. Le, dik naf u għaw, jaw fija, hija ċara. Isma dak huwa x'ismu ta' huwa privileġġ li ta'. Mhux hekk. Jien bdejt. Speċjalment meta titla' fuq tal-linja, eżempju, kont tistenna l-isptar jew jien naf. Bdejna. Fuq il-vapur ta' u dejjem. Jien u Manuel bdejna ġuvnotti jew. Ma tridix tal-ġuvnottu? Bdejna għedlek. Illum avvanzajna. Illum maturi. Mela, il-majjal, illi marrena jini ħbit salsa tal-mustarda u l-għasel, kenna t-tewm u anka l-miraq tal-lajm. Dawk ħan servu għom fl-imkien ma' noodles, li ħan immarrena għom bit-taħlita tal-Asian sauces, hemmhekk kenna soy sauce, kenna u koll il-sesame oil, zejt tal-ġunġlin, kif ukoll kenna il-mirin, li huwa il-rice vinegar, huwa il-ħal li jiġi estratt mir-ross. Zidna wkoll iż-zokkor u zidna wkoll il-ġunġlin. Huwa platt vera sempliċi, prattikament 50 minuti tistgħu tagħmluh, ikollkom majjal, tiġiġ, gambli. Dal-platti asjatiċi kollha tagħmilhom. Eżatt, eżatt. Iżma ċi tistajjar int issa u tħallini għal l-aħħar. Iva, mmorru għalik, wara ngħid, ħalli nħalli l-kejk l-aħħar minuti. Aħjar. Tajjeb. Għanna n-noodles waslu biex nsaffuhom. Kif ukoll il-laħam qed isir hawnhekk. Fakkarkom li għandna l-kejk tfajnih fil-friġġ. Fil-friġġ preparajt ukoll, ħallejta tissettja naqra għaliex kienet pjuttost morbida. Hawnhekk għandi il-krema li tellajnija bil-ftit icing sugar magħha, għandi l-krema friska li tellajnija bl-icing sugar, żidni għal mascarpone tufija. Ħabbattilha bost mascarpone magħha, dik ħad tkun qiegħda il-krema li takkompanja l-kejk. Tal-kafe u l-ġews. Ħanħallu kollox fil-friġġ, lejla aħħar taraw kollox ippreżentat pulit fuq il-platt. Praticament kulmet nistenna jien li jsiru l-ingredjenti ħalli sempliċement ikun nista' nimmarina in-noodles f'dik it-taħlita li għamilna ftit tal-ħin ilu bil-basal twil, l-spices u l-ġunġlin, ħanservihom f'dawn il-reċipjenti Asjatiċi flimkien magħhom. Ta' stil Asjatiku fil-verità mhumiex Asjatiċi. Flimkien magħhom inservu dawn il-biċċiet tal-majjal li sajjarnihom immarrinjhom bit-salza tal-mustarda, flimkien mattehom u daqsxejn meraq tal-lajm. Jekk ma ddeqhom il-mustarda, ċert issibu sosis oħrajn bħal sweet and sour u daw is-sosis Asjatiċi bħal sweet chili li huma verament tajbin u ħaffulkom ix-xogħol tagħkom għaliex 50 sekondi toħol u platti verament interessanti. U t-taħlita ta' bejn il-gambli u l-laħam tispikka dejjem dawn it-tip ta' platti. Ifinni fil-verità, ejja ngħidu li ħatuża xi bażi ta' sweet and sour sauce lest. Ekku. Inti dejjem tista' dawru modi differenti, ma jistgħux li ħadd jieħdu dirett mill-bott, tista' tieħdu tvarjaħ naqra biex tagħmlu l-bozzi tiegħek. Tista' tħawru, ekku. Tista' tħawru. Mela, jiena minn naħat jgħid, nil, inti joqsok ħafna tisir titnaddu għal għandek, għax jiena prattikament qed ngħidilkom. Iva, rek kien ħanibda naqqat l-affarijiet kollha. Mela, għan uħroġ anke naqra spinaċi. Mill-friġġ, jien għaliex. Jien ħan ilħaq insaffi mela noodles, ħan ilħaq insaffi n-noodles tiegħi, u hawnhekk għandi l-laħam u l-gambli li qegħdin isiru. Kif għedtilkom ħan kun qed naqqad dan il-platt Asjatiku, b'tomit Asjatiċi, bit-toma tal-mustarda u l-għasrem, taħlita ta' kulturi fuq il-platt, però tomit li jikkombinaw verament tajjeb. Nil, ħanċedi fidejk jien. Ċedi, ħabib tiegħi. Mela, jien għandi s-salamuna hawnhekk, ilha li x'ħammettilkom is-salamun ma jħux ħafna ħin biex isir. Jiġri, ara, titfgħu fil-forn mhux iktar żgur minn 9 minuti jekk titfgħu minn ngħid taħt fornu grill b'saħħtu. Da ġa xawattu, jiġri forsi inti ħsibha minuti oħra.
mux jen rikom hudduħ medium, imma imur li tiħdu medium, imbata ovvijament dejjem skont il-gossi taqom, da. Nikun jem li dejja għali għalix toħroċ forsi toħ maħjar, pero imbata dak li kun rikun komdu jiklu ek. Mela, ħana qabbat il-patata, uħa għattaxħa roti, ħan ibdan xawwata, ħan ibdan xawwata, ħana għalija pratikament, ħana għalija daqxej ftaġen, li kien naqra ta' tewma, ħan għattaxħa t-tul ħalli Nuhu ktar toma minna. Jiena b'fraħħam il-axħar. Merdix tinħaraq. Allura, nabdu għek. Għandi taġen. Għaddej. Għanħalla ftit zejt. Tajjem. U ftit butir. Ftit zejt biex idum ma jieħu kulur. Tajjem. U butir għat-toma. Jekk ħantih butir biss. Iva pala toma ħejġi jitjeb. Pero iċċansu għalħajt nħaraq li mill-ewwel, allura għandi bżonn nibbilanċja naqra. Għanna nħawduħ naqra, riħa tat-tum mill-ewwel tibda tiela. Għan itfaw. Toqli ħafifa da' patata. Kultant, dil-patata nibqaw nimmissjaw, għanna konna zar niftakarni konna niklu ċips moqlija fiż-żejt bil-qoffa. Tal-istajn l-essil kważi, għaw minn daw l-lum għadnix jiklum fid-darni Italija, d-dar l-qas biss n-qabbat ċippin, jidha li xirriħa kompletament id-dejjani. Temma t-tomit, t-tomit tal-qali, għaw t-tomit tal-qali, raħaj minn l-axħar. Ekkum, mela, nikibbata minn fruxa, sempliċi, sempliċi, naqra, zaru naqra mel, nikib t-tomma maħħa t-tomma, n-tu għaxan siħu kullu. Un reġun qalbuha. Għal-metteraw kulur bil-meraq tas-salamun, taklu li kit-tixbita kien fadha li ż-żejt, hemmhekk bil-limbit abjad, bil-mussarda, bil-ħani magħha u bil-krema, sempliċi, sempliċi. U hawnhekk għandi dawk l-spring onions. Dawk l-spring onions jansib magħhom huwa daqsxej spinaċi. Għandi ftit żejt bit-tew miegħu. U kemm inqallab dak. Żaru melħ miegħu wkoll. U dak kan servih bħala bażi taħt is-salamun. Fir-realtà is-salamun dal-ħin issa. Għavolja għandi xarlo xuqi, għandaħlu fil-forn. Skuza, Manuel. Nfaw hemmek. Nalbuħ fornu grill, ħajjiħu daqxej. Ta' saħħa, mbagħad nerġa' noħorġuha. Patata għaddejja, hawnhekk ir-risotto. Risotto, ħanżilu il-mascarpone miegħu. Probabbli ħanservilu l-mascarpone fuq xorta waħda, però ħanuża. Issa sieħbi minn għalija uża l-mascarpone fil-ħelullum. Fil-frosting, eżatt. Eżatt, issa jiena qed nuża mal-aġin. Ħanejkom ikolkom daqsxejn plat ravjul tajjeb. Naqra tajjeb ta' kwalità, tajjeb. Laqqas għalkom għalfejn tagħmlulu sos, anki marfa mascarpone, tajjeb. Ukoll jinżel tajjeb. Jilla li x'jagħmlu kremuż u tirpu t-tomiet ta' ġo fih. Mela. Qalbuha sew, għalhekk inqalbu daw. U hawnhekk dawk ukoll. Fil-verità, jiena s-setjat, kull ma jonqosni huwa li nistenna s-salamun joħroġ mill-forn u nibda naqleb il-platti tiegħi. Ir-risotto nservu ħalih bħala l-istarter bħal mettilkom illum u mbagħad għandi dal-platt bis-salamun. Għandi l-spring onions ma' ġembi, bis-spinaċi, il-patata nużaħħa bħala bażi. U s-sos ma' d-dawra. Mela, minn għandi tal-laq Manuel, fidejk? Li għamilt iktar tart ukoll? Għamilt nest bajtra hawnhekk, issa saddubli fidejja. Liċli il-lejdu lill-kuċċarun għamiltlu l-foil u l-cling film u għamilt ħafna pajpjaturi ta' ċikkulata fuqha. Okej? Issa dik li rrid nagħmel ħan għamel ekkara, ħan naħdem ħansib l-isbaħ naħħa tal-kejk.
u li sbaħna ħatal-kejk għalija u għaddan jett inħarris leħjien. Mala ħan għamele, kara, ħan poġġidina u biex jizzomma u di kem. Kej, jessa, għandi ħafna bajt u għaffariet differenti għal-Easter, dak il-bajt kolorit iż-żgħir li użajna qabel, u dawk sejrin hawnhekk ta' pass il-bajtra. Il-bajtra xejdu l-innest bil-Malti, guys. Xejdu l-bejta. Il-bejta, mux il-bajtra. Il-bajtra xaħġor, il-bajtra. Il-bajtra. Il-bajtra ta' xew. Prickly pear. Mela l-prickly pear. Issa, unek għanna naqra bubbles u għaffarijiet, nice little pretty things. U għaj għandef suħom l-mulaw. Għanku għasabiħ tal-kejk. Jien għandi miljon minn dawn affarijiet differenti, ara, u nibdaw ndefsu l-emmolaw. Ma nagħmlu x'iżejjed. Inħobb li kolli tip ta' skop fejn qed nagħmilhom u għaliex qed nagħmilhom. Bajd oħra hawnhekk. Tafu kif nagħmilhom jien dawn inħobb nagħmilhom dawn it-tip ta' kejkijiet mela. U vera nħobb nagħmilhom dawn id-drip cakes. Nagħmlu dikaw. Nieħu din minn hemm. Dak hemm. Tajjeb, għandi ftit petali, nagħmlu ftit petali tar-roses. Naħseb li nagħmlu wkoll. Qishom ir-rix tal-għasfur. Ara xi ġmiel. Mala dawn huma petali tal-wart tar-roses. Meta tkun cake decorator ikollok miljun affarijiet differenti minn dawn. Kollox li joħroġ tixtrih. U warax, an Easter cake. Tema tal-Easter, ara kemm hu sabiħ. Edin waħlu dawn ir-roses palissa, għaw wisfel il-weraq nixfin. U dawn huma wart vera, vudi dawn literalment għandhom it-toma tal- ta' roses, verament huma tajbin. Insomma, guys, dik hija l-idea ta' dan it-tip ta' cake. X'taħsbu? Nice. Voilà. Fadlilna l-ħin sur direttur. Iva, fadalli 2 minutes, mela ħan kompli nżejjen. Ħan żejjen naqra iktar, xi ħadd iktar għandu x'bżonn xi ħin. Aħna din nispiċċaw flattiet tagħna. Qegħdin talqu. Proset, qegħdin fl-aħħar. Mela jien għandek ħan għamil l-aħħar affarijiet għara xi ġmiel. Mela. Italja u wara. Mela għal min qed jara l-programm u rrid ir-riċetti fitxu fuq aceline.media. Hawnhekk aħna lesti riklami u nagħlqu l-programm tal-lum. Ibqgħu hemm. U għaw kollox lessi, s-naraw. Kem ċi sabiħ il-kulur kif jaqleb Manuel, ħarġ lek vera sabiħ. Thank you, l-ombre vera joġobni. Għatman minn fuq il-television, l-ewwel darb li għamilt fuq il-television, u għaffaċ li ħafna, ġistu użak tliet kuluri. U raw il-teknik li użaw daqsek, mxu maħ. Imma għandek tarba waħda biss li tista tagħmlu. Ejja, għandek nisbarja erġibda, u paċenzja. Ta' mbagħad erġibda. Try again. Min se jibda jgħid il-kem. Ismani, għan nibdew minn hawnhekk, għax jiena bdejtilkom dak l-sarter risotto, la folja għamil daqsxej porzjoni ktar tas-sarter. Imma vera ħareċ tajjeb, għaliex għandek il-saħħa. Is-saħħa ta' salset Malti kontra il-ħlewa tal-qara ħamra u mbagħad hemm dik id-daqsxej kromosità tal-mascarpone u ġobbon. Ġifieri kuntrast interessanti immens. U hawnhekk morna fuq dik is-salamuna tqarmeċ u minn ġewwa tħallija li il-medium daqsxej tarija hekk fuq dak id-daqsxej ta' spring onions bil-spinaċi u sos bil-mustarda. Ija, forsi l-mustarda mhux imdorri. U l-patata mqlija ħa bħala bażi biex inkomplu niffestaġġaw li kelli tant inħobbu ħajb tiegħi. Ekku, ekku, issa jiena llum nil għamiltilkom xi ħaġa li rari ħarari. Rari li nħobbna mel-jiena daw. Dik l-insalata daqsxejn differenti għax għamilt dawk in-noodles. Dak huwa majjal hemmhekk. Ija majjal dak il-filet tal-majjal. Kontent tagħmel illum. Ejja, kont imħabbat Manuel. Soba noodles bil-tomit Asjatiċi, ovvjament, huma noodles klassiċi Ġappuniżi. Immarinajthom ħafna spring onions u ġunġlin. U mbagħad mejjew servejna l-majjal u l-gambli li marinajnihom fit-salza tal-ħal, skużawni, tal-mustarda u l-għasel.
Is that this is coffee and walnuts? Dak huwa coffee and walnut cake. Flok għamilna cake kbir. Joġobni ħafna. Għamilna cake tal-porzjon, servejni bil-porzjon, servejtu biftit ċikolata fuq il-plat, għaxin krem ta' ċikolata li ħallinna l-ħabib tagħna Manuel ukoll, u kelli l-frosting tal-mascarpone fil-witch tiegħu. Isma, inti ħallatlu l-ġews fih ukoll? Jien fih il-ġews fih ukoll. Nice. Żgub ġelat miegħu jiġi tajjeb. Aw u jiġi tajjeb. U bħalissa dos ħun dak probabbli. Jiġi tajjeb ukoll it-tamal miegħu dak. Imqatta ġo fih. Għandek it-tamal ukoll. Ma fihx, ma jiġi tajjeb ħafna. Prosit guys, vera u xelti ta' ikel sabiħ immens illum. Ħanibdew dok it-tazzi għal Easter Sunday, ikollok in-nisidara minna dak il-krema bil-melted chocolate, emmek kena dok il-bicċit ta' savwardi, imxarbin bil-chocolate milk, dok il-bajt ta' ċikolata, sempliċi ħafna u prezentabli għal fuq il-mejda. U l-piz de resistance għamilna dal-ombre Easter cake illum, ħadċi ħafna namlu, sempliċi fil-verita, imma dawn huma l-affarijiet kollha, dawn it-tip ta' biċċiet l-emmolaw, il-macaroons, id-dredges, il-petali tal-ward, dawk huma l-affarijiet li verament iżgħu. Ma tkunx ngħidilhom Manuel jien tippruvaw tagħmlu dil tip ta' kisja b'xi panna. Le, ma taħdimx. Buttercream. Ma taħdimx. Buttercream frosting. Vuj diri dak it-tip ta' finish. U għaw min jiksjon biex sugar based. Ma dik il-moda jisa inqatat kompletament. Il-buttercream jiġet moda ħafna. Iva, il-buttercream moda ħafna. U mbagħad għamilna dak id-drip bit-ċokolat inħedna. Is-sulti ma nużax dak. Is-sulti jien nuża ċikkulata u tiġi iktar fina rqiqa. Imma wans li użajti. Iċ-ċokolat inħedna. Iva, min li użaġġa fiħ. Naw, dawittu. Aha, u ġi sabiħ fil-verita, imma ir-roza ma' ċikkulata skura vera toħroġ sabiħ. Guys, għana nintaqgħu il-ġimgħa d-dieħla il-programm ieħor qabel light, nintaqgħu il-weekend li ġej, le, il-weekend li ġej, il-weekend ta' wara, imma ħudu pjaċita l-weekend, uġ vera. Nintaqgħu. Ciao.